Din is-sena l-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ ħareġ b'suġġetti impenjattivi għall-Parlament taż-Żgħażagħ u wara sentejn wieqaf minħabba l-pandemija, it-tnejn filgħodu saret it-tnedija ta' din l-inizjattiva tant mistennija. Il-Parlament taż-Żgħażagħ jiġi organizzat sabiex iż-żgħażagħ ikollhom l-opportunità li jesperjenzaw il-proċeduri bażiċi din l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna. Qabel din is-seduta ikun hemm diversi workshops sabiex il-parteċipanti jkunu jistgħu jaħdmu fuq ir-reżoluzzjonijiet għas-suġġett li jingħataw, kif spjega ma' Net News l-Uffiċjal Nazzjonali Bradley Kakija. Il-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ isir kull sena u jagħti spazju liż-żgħażagħ sabiex jesperjenzaw l-esperjenza tal-Parlament. U din is-sena għall-ewwel darba se nbidlu daqsxejn l-istruttura u se niddiskutu żewġ temi fejn żgħażagħ ta' bejn 13 u 17 sena se jiddiskutu l-istazzjonijiet tal-partiti politiċi u żgħażagħ bejn 18 u 30 sena se jiddiskutu l-abort. Għas-seduta ta' din is-sena se jkun hemm inizjattivi ġodda fosthom kumitat konsultattiv li se jipprovdi mentoring għal parteċipanti u fl-aħħar ta' dan l-avveniment dan l-istess kumitat se jagħti unuri skont il-ħidma tal-parteċipanti. Din is-sena se jkun hemm żewġ seduti differenti li se jitrattaw is-suġġetti magħżula. Bradley Kakija qal ukoll li ħafna żgħażagħ ikunu xettiċi fuq jekk għandhom xi jipparteċipaw minħabba li tidħol ukoll il-politika. Għal-bidu forsi tibżax tħoss li ħadd tħossok li ħadd ħammeċrek mal-politika b'xi mod, imma l-politika hija ħafna aktar minn hekk, il-politika hija xi ħaġa nobbli, il-politika jekk tkun tagħmilha sew hija xi ħaġa li tista' tħalli ħafna frott sabiħ biha u din il-pjattaforma hija proprju opportunità biex tagħmel dan. Għal din it-tnedija kien hemm preżenti id-deputat nazzjonalista Bernice Bonello li faħret l-impenn ta' dawn iż-żgħażagħ li organizzaw il-Parlament taż-żgħażagħ b'mod volontarju. Din is-seduta se ssir fis-27 ta' Settembru u l-applikazzjonijiet jagħlqu nhar is-Sibt li ġej.